Reġgħet bdiet titħaddem waħda mit-tliet magni tar-radjoterapija fid-Dipartiment tal-Onkoloġija biex issa s-servizz qed jibda jerġa' jiġi għan-normal. Dawn il-magni jagħtu kura indispensabbli lil persuni bil-kanċer. Ġimgħa ilu t-tliet magni waqfu jaħdmu għal kollox, sitwazzjoni li ħolqot tħassib fost il-pazjenti li regolarment jieħdu s-servizz tagħhom minn dan l-isptar. Skont kelliem għall-kumpanija li supplixxiet il-magni, il-problema bdiet minn breakdown fis-sistema ta' chillers li jintużaw biex iżommu t-temperatura fil-bunkers fejn hemm dawn il-magni f'livell kostanti. Skont l-istess kelliem, il-kumpanija responsabbli mill-magni mhijiex responsabbli miċ-chillers. Mistoqsi min hu responsabbli għas-sistema li tikkontrolla t-temperatura kelliem għall-Ministeru tas-Saħħa ma tatx informazzjoni u qaltilna biss li dwar dan infetħet inkjesta. Tu dawn l-aħħar jiem uħud minn dawk li jieħdu l-kura permezz ta' dawn il-magni kellhom imorru Ruma biex jingħataw it-trattamenti li għandhom bżonn. Issa bit-tiswija ta' magna waħda, is-servizz reġa' beda jingħata lil ċertu pazjenti biex naqset ferm il-ħtieġa li pazjenti jintbagħtu barra għall-kura tagħhom.